ċek ta' 41 sena se jinbat lura pajjiżu wara li l-Maġistrata Donatella Frendo-Dumek ordnat l-estradizzjoni tiegħu. Dan hekk kif huwa kien infittex pajjiżu fuq allegat frodi wara li fl-2019 il-Pulizija Ċeka ħarġet mandat ta' arrest Ewropew hekk kif allegatament importa apparat elettroniku mill-Slovakkja li fuqu ma ħallas VAT. Iċ-Ċek applika għal infużjoni tal-VAT minn pajjiżu għalkemm qiegħed jiġħad l-akkużi miġjuba kontrih u allega li kien maħtuf u mġiel jiffirma xi dokumenti. U għandu 7 tim ċans biex jappella din l-ordni. Żewġ Somali ta' 25 sena u 29 sena ingħataw sentenza ta' ħabs wara li nsabu ħatja li serqu oġġetti u għexu ħajja ta' qass. Huma ġew mixrija li fit-8 ta' Frar tal-2020 serqu mobile għall-oġġ tal-idejn u flus li ammontaw għal iktar minn 3,000 euro u anke weġġew ħafif lir-raġel li minn għandu serqu l-oġġetti. Wieħed mis-Somali kien mixri wkoll li kien reċidiv u qed taqreat f'perjodu ta' sentenza sospiża brabta ma' każ ieħor. Il-vittma xied kif meta kien paċi fi fissijat bikrin ta' filgħodu marru fuqu 3 persuni u bdew ikellmuh bl-Ingliż. Hawnhekk il-vittma ħareġ il-mobile biex jipprova jittraduċi dak li kienu jgħidulu, iżda wieħed minnhom ħatafulu. Kien hawn li 3 persuni bis-sinjali bdew juruh biex jimxi magħhom u meta wasluh talbuh il-flus. Wieħed mis-Somali jaħfu minn u l-ieħor jissaqlu l-alloġġ. Il-vittma spjega li t-tielet raġel ma għamel xejn. Is-Somalu ta' 25 sena ġie kkundannat 18 xahar ħabs u l-ieħor weħel xahar ħabs.